Minkejja li suppostu ma li mħuħ wara dak li qal il-Kap Nazzjonalista l-ħadd brabta ma' trasport tal-massa li skontu jibda jitwettaq fl-ewwel mitjum tiegħu bħala Prim Ministru, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Infrastruttura u Trasport Bernard Grech u Tony Bezzina rispettivament ħarbu mill-mistoqsijiet ta' One News. Dan kif inqabdu li ma jafux id-dettalji ta' dak li ddikjara l-Kap waqt il-konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista fit-tmiem il-ġimgħa. Fl-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru ta' pajjiżna jibda jinħoloq u jitwettaq servizz ġdid u modern tat trasport tal-massa. Dwar dan Bernard Grech der ma jaf xejn u meta staqsejnih x'tip ta' trasport tal-massa qed jara weġibna hekk. Forsi tgħidilna ftit din forsi l-bażiku x'sa tkun jekk hux bus, tram, metro forsi. Se tkun is-soluzzjoni tal-problema kbira tat traffiku li dal-gvern qed jinjora. Imma dik biss it-tweġiba tiegħek għax wettu n-nies li fl-ewwel mitjum din se tibda tiġi attwata. Serħu raskom il-Partit Nazzjonalista kif dejjem kellu għandu l-pjanijiet. Anka meta mistoqsi dwar kemm se jiswa l-pjan Bernard Grech ukoll baqa' ma tana l-ebda ċifri li suppost ippreżenta Alex Borch. Kemm se tiswa din? Il-Ministru. Wieħed mill-imħuħ warajja din supposta f'ħafna aħjar minn hekk. Wieġibtek. M'għandekx tweġiba. Grazzi wieġibtek. M'għandekx tweġiba. Wieħed mill-imħuħ prattikament ma tli xejn saqsejtek jekk hux bus, tram jew metro. Grazzi wieġibtek. L-istess għamel il-kellim tal-Oppożizzjoni trasport Tony Bezzina li min-naħa tiegħu wkoll ikkonferma li Alex Borch ħabar miżura li hi works in progress. Kemm se jiswa l-poplu x'ħajkun eżatt? Qed naħdmu hu, qed naħdmu hu.